Attivisti Laburisti jinsabu għaddejjin fuq kampanja mhux uffiċjali għal diversi kandidati biex jieħdu post Joseph Muscat. Dan għalkemm nies viċin il-Prim Ministru qed jgħidu li m'għandu ebda ħsieb li jirtira mill-kariga. Il-ġurnal Times of Malta jinsab informat li f'server li sar internament fuq quddiem ta' din it-tellieqa hemm il-Viċi Prim Ministru Chris Fearne, bl-MP Miriam Dalli ferm viċin tiegħu. Isegwhom hemm imbagħad Konrad Mizzi, Ian Borg u Roberta Bela. Jidher li Chris Fearne igawdi distak ta' 5% fuq Miriam Dalli li tinsab quddiem il-Ministru Konrad Mizzi b'2 punti perċentwali. Il-Ministru Ian Borg li bħalissa kuljum qed jorganizza avvenimenti għall-medja isegwu lil Konrad Mizzi b'distak ta' 2 punti perċentwali wkoll. Għalkemm ma semmix f'dan ir-rapport anke l-Ministru Owen Bonnici għaddej b'ħidma qawwija viċin id-delegati u l-attivisti tal-Partit, tant li fl-aħħar jiem organizza attività kbira għal partitari Laburisti biex juri s-saħħa tiegħu. Joseph Muscat kien qal li beħsibu jċedi s-siġġu qabel elezzjoni ġenerali li jmiss, però sorsi qed jgħidu li jista' jkun li wara l-budget tibda t-tellieqa biex jintażel is-suċċessur tiegħu. Uħud qed isostnu li Muscat jibqa' jservi bħala Prim Ministru għal 6 xhur wara li jinħatar il-leader il-ġdid tal-Partit Laburista. Skont l-istatut tal-Partit Laburista, l-iktar żewġ kandidati li jġibu voti minn fost id-delegati jgħaddu għall elezzjoni finali li fiha jivvutaw it-tesserati kollha tal-Partit. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Prim Ministru nnifsu se jkun ta' influenza kbira għal dawk li se jivvutaw.